Luis Galia ingħaqad ma' esponenti oħra nazzjonalisti u talab lil Adrian Delija biex jirriżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Fist-qarrija ta' żewġ paġni qal b'mod ċar li l-Oppożizzjoni għandha jkollha mexxej ġdid mill-aktar fis. Huwa qal li għandha ssir elezzjoni ġusta l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istqarrija dak li Adrian Delija qabdu biex jagħmlu l-bidliet fl-istatut attakkah bla rażan u qallu biex jieqaf jabbuża mill-lejalta u tjubija tat-tesserati. Luis Galia qal li huwa kollox ħażin u żbaljat li Delija jbaxxi l-organi tal-partit li sfiduċjawh, jiġifieri l-grupp parlamentari u l-eżekuttiv. L-ex segretarju ġenerali nazzjonalista ta' tminnijiet fisser li l-voti ta' sfiduċja mill-maġġoranza tad-deputati u l-membri tal-eżekuttiv mhumiex voti kontra l-interessi tal-partit imma espressjoni libera u demokratika. Ma naf bl-ebda pajjiż demokratiku fejn mexxej politiku jitlef il-fiduċja tal-maġġoranza tal-membri parlamentari tiegħu u tal-eżekuttiv nazzjonali tal-partit u dan il-mexxej ma jażilx it-triq ovvja u onorabli li witt it-triq għall-bidla fit-mexxija saħaq Luis Galia. L-eks ministru nazzjonalista li fl-aħħar elezzjoni ġenerali li rebaħ il-Partit Nazzjonalista baqa' l-art saħaq li ħadd qatt ma jgħaddilu minn moħħu li jekk gvern jitlef vot ta' fiduċja mid-deputati tiegħu dan joħroġ jgħid li l-vot u bla konsegwenza. Luis Galia li nqabad mhux darba biex jorganizza laqat sigrita u ta' konfoffi f'daru fis-Siġġiewi ma' esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, saħa li t-tesserati marawx li l-Delija jimplementa l-mod ġdid, iżda raw li l-Partit Nazzjonalista jsofri emoraġija ta' appoġġ u fiduċja. Luis Galia saħa li wis jibża li jekk ma jkunx hemm tmexxija ġdida li kapaċi taqgħad l-opinjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista, l-istatut li għamelu li se jaħlu pedament għall-futur ma jissarrafx fil-ġid li għandu l-mira u l-potenzjal li jilħaq. Fil-waqt li qal l-istatut il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista jikkonferma li l-għażla finali tal-kap titħalla f'idejn it-tesserati, huwa qal il-kap u soġġett tal-kontabilità lejn l-organi tal-partit f'tal-pjetà. Luis Galia temm l-istqarrija mimlija attakki sfrenati lejn Delija biex dan jitlaq ma jdumx billi naqgħad mal-appell tal-eks kap nazzjonalista u eks prim ministru Lorenz Gonzi li fl-eżekuttiv talab li għandha ssir elezzjoni għall-kap. Intant ftit tal-jemilu fuq ix-xandir nazzjonali, Luis Galia kien għamel din id-dikjerazzjoni li tmur għall-kontra ta' dak l-istqarr l-erba' filgħodu. Illum temm li Dr. Adrian Delija għandu jkun il-kap attwali liħu l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni. Bla dubju ta' xejn.